Graziella Gallia se tkun co-opted fil-Parlament bħala deputat nazzjonalista flok David Take li rreżenja wara l-inqabad li ma ħallax qrib il-1,000,000 euro VAT dovuta. Fi sqarrija l-erba' filgħaxija l-Partit Nazzjonalista qal li Gallia se tiġi co-opted wara li ġiet approvata mill-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Iżda meta rreżenja Take il-kap Bernard Grech mal-ewwel semma lil Graziella Gallia biex tiġi co-opted. Nhar il-Ħadd il-Gazzetta Kulħadd irrapportat li d-deċiżjoni biex Graziella Gallia tiġi co-opted fil-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista ħadwa dawk li fil-partit huma magħrufin bħala il-Blue Heroes li għal darb'oħra raw li f'dan kollu jitħarsu l-interessi tagħhom. Fl-artiklu tagħha l-Gazzetta Kulħadd spjegat ir-raġunijiet ewlenin għaliex Bernard Grech ġie ordinat isemmi mal-ewwel lil Graziella Gallia biex jibqa' barra ġew ġielju. Fil-fatt il-kulħadd irrapportat kif l-għażla ta' Gallia kienet kollox barra għażla ta' Bernard Grech, hekk kif il-kap attwali irriżulta li kellu pressjoni interna biex jassigura li l-avukat Giglio ma jingħatax palata daqshekk qrib l-elezzjoni ġenerali. Ir-raġuni ewlenija wara dan hija propju il-kandidatura ta' Giglio fuq id-distritti ta' żewġ protagonisti tal-Blue Heroes, Jason Azzopardi u Carola Kulina. Intant il-Partit Nazzjonalista qal li flok Roslyn Borchnight bħala segretarju internazzjonali laħqet Veronika Perici Kalascione wara li din kienet ikkontestata minn kandidat ieħor. Borchnight apparti li rreżenjat mill-kariga fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista, irtirat il-kandidatura tagħha għall-elezzjoni ġenerali li jmiss f'isem il-Partit ta' Bernard Grech. Ma' Borchnight irtiraw ukoll Therese Comodini Kakija, Herman Schiavone, George Muscat u Tiffany Abela Wedge. Dawn ma jridux li fl-elezzjoni li jmiss ikunu kandidati nazzjonalisti.